Għawdex issa għandu uffiċini ġodda fejn jistgħu jindew l-bżonnijiet tal-anzjani Għawċin. L-uffiċini jinsabu fil-bini l-ġdid taċ-ċentru Servizz Anzjani fir-Rabat Għawdex li fih saru diversi xogħlijiet. Waqt il-ftuħ tal-uffiċini, il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Ġewwa Tienna Bela saħaq l-importanza ta' dawn l-uffiċini għax dawn jassiguraw l-aċċessibilità għas-servizzi għall-anzjani Għawċin. Huwa spjega li f'dawn il-binijiet se jiġu proċessati l-applikazzjonijiet tal-anzjani għall-istess servizzi, filwaqt li l-anzjani jkunu jistgħu anke jiksbu aktar informazzjoni dwar is-servizzi li jistgħu jibbenefikaw minnhom. Il-Ministru Bela qal li s-servizzi offruti fl-uffiċini huma parti minn kull għana ta' servizzi oħra għall-anzjani offruti mill-Gvern. Dawn is-servizzi ħajkunu jikkomplementaw is-servizzi li jingħataw mill-Ministeru għal Għawdex u lan hu li r-residenti anzjani Għawċin jirċievu is-servizz kollu, is-servizz komplut li jingħata liċ-ċittadini Maltin. Intant, il-Kap Eżekuttiv tal-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità Dr. Renzo De Gabriele spjega kif minn dar Padova Fajn Silem l-anzjani jistgħu jagħmlu użu mis-servizzi ta' taħid tad-demm, servizzi relatati ma' interventi mit-tim tad-dimensja, servizzi ta' nutrizzjoni u s-servizz ta' trasport tal-anzjani fost oħrajn. Dr. De Gabriele spjega wkoll id-differenza kbira li dawn l-uffiċini se jagħmlu fil-ħajja tal-anzjani Għawċin li jgħixu fil-komunità. Dan huwa pass kbir il-qoddim għaliex ovvjament qabel l-uffiċċji tal-Anzjanità Attiva wkoll fil-komunità kienu il-Belt Għawdex, il-Belt Malta, u allura l-anzjani Għawċin kellhom bżonn li jiġu Malta biex ikunu jistgħu jagħmlu kuntatt dirett face to face mal-ħaddiema tagħna. Anzjani Għawċin interessati f'xi wieħed mis-servizzi li toffri l-Anzjanità Attiva u Kura fil-komunità jistgħu jimlew l-applikazzjoni li tinsab fuq is-sit elettroniku www.activeaging.gov.mt jew iżuru dawn l-uffiċini taċ-Ċentru Servizz Anzjanità Għawdex fir-Rabat.